Fi sptarijiet f'Londra, il-President ta' Malta Mary Louise Colejro Preka komplit tiltaqa' ma' iktar pazjenti Maltin u professjonisti li jgħinu fil-kura tagħhom. Fost oħrajn fl-isptar ta' Great Ormond Street Children Hospital hemm 3 trabi Maltin ta' 10 xhur. F'dan l-isptar il-President ta' Malta ġiet milquha mill-uffiċjali tal-isptar u ppreżentat donazzjoni. F'dan l-isptar jitilgħu ħafna tfal Maltin li jkollhom bżonn kura speċjalizzata. Hawn il-President irringrazzjat ukoll it-tobba kollha li jieħdu ħsieb l-itfal għad-dedikazzjoni tagħhom biex it-tfal jiġu kurati bl-aqwa mod possibbli. F'Londra l-President fakret kif il-ftehim ta' kura tas-saħħa bejn Malta u l-Ingilterra ilu fis-seħħ 40 sena u li dan wassal għal tanġġid tal-pazjenti Maltin u Għawċin li matul dawn is-snin kollha setgħu jitilgħu l-Ingilterra għal kura b'arranġamenti speċjali bejn iż-żewġ pajjiżi. Il-President żaret ukoll l-Isptar Nazzjonali tan-Newroloġija u l-Kirurġija Newroloġika fejn hemm bħalissa qed jingħataw il-kura 5 pazjenti Maltin. Wara il-President żaret l-Isptar Moorfields li huwa sptar speċjalizzat fil-kura tal-għajnejn, għalkemm fil-preżent f'dan l-isptar ma hemm l-ebda pazjent Malti rikoverat. Il-President iltaqat ukoll ma' uffiċjali ta' King's College Hospital. Iż-żjara tal-President f'Londra maħsuba biex tqajjem kuxjenza dwar ir-riżultat tal-għajnuna lil Malta Community Chest Fund tissokta tul il-jum tal-Erbgħa, meta l-President se tiltaqa' ma' pazjenti Maltin li qed jgħixu għand is-Sorijiet Agostinjani u s-Sorijiet Franġiskani.